Il-bidu ta' ġimgħa ġdida f'Ħażabbar kien karatterizzat minn dieqa kbira. Il-każini tal-lokalità bi bnadar mezzasta, hekk kif inxterdet l-aħbar li żewġ vittmi fl-inċident ta' traffiku tal-ħadd filgħaxija fil-limiti tal-Mosta kienu żewġ Żabbarin, Grazzjella u binta Felin. Ħażabbar dalgħodu għam maħsud kif sema bl-aħbar li ż-żewġ vittmi fl-inċident ta' traffiku li seħħ tard il-ħadd filgħaxija kienu omm u bint li fil-fatt kienu jgħixu hawnhekk f'Ħażabbar. Jiena għalija kif qaluli xxokkjajt ruħi. Għax għadni rrid nemmen li tlifna żewġ persuni bħal dawk. Jiena għalija din kienet tisa sajjetta fil-bnazzi. Għax ma tistennijiex u tarhom għadek kellimhom u mbagħad tisma' li ġralhom din disgrazzja. Ibsa kemm maħna xejn fil-li mimlija saħħa u dana u tispiċċa hekk. Tkellimna ma' Anna Kallejja li kienet ħabiba tal-qalb ta' Grazzjella. Sal-bieraħ inti provajt iċċempilla wkoll Grazzjella. Il-bieraħ filgħodu kont qed inċempilla u dawk qegħdin x'imkien. U fil-fatt kienu għawdex għax għandhom it-tifel ta' Felin iħobb jagħmel il-vari tal-ġimgħa kbira. Fil-fatt ramaw għad-dar u kellim mur nara. U ħaduh jarawhom u ma ġejjin li ġara. Anna iltaqet l-aħħar ma' Grazzjella is-sibt li għadda. Jumejn ilu ġiet għandi dik biex iffermat li n-nominazzjoni. Ġifieri jiena lija isa oħti fil-fatt qalt li meta qed tagħmel tikteb l-ID, qalt li 10 snin iżgħar minnek jiena eżatt qedtilha imma mhux fl-Ulju int. Ġifieri aħna konna ħbieb ħafna. Grazzjella tagħmel minn kollox kienet biex tgħin. Hawnhekk fil-komunità deskrivewna n-nies kemm Grazzjella li kellha 53 sena kif ukoll binta Felin ta' 31 sena kienu tant jaħdmu hawnhekk fil-komunità. Kienu attivi wkoll fil-gażin tal-banda is-Soċjetà Filarmonika Marija Mater Grazzja. Anki f'gażin hawnhekk tal-banda Grazzjella kienet iddoqq hawnhekk fil-gażin Marija Mater Grazzja. Ġifieri huma hawnhekk fis-soċjetà ta' Ħażabbar kienu asnaf minn ma jafhomx, naħseb kulħadd jafhom. Sa dan it-tant fl-isptar Mater Dei fost il-vittmi l-oħra għatem jieħdu l-kura it-tifel ta' Felin ta' 12 sena kif ukoll in-nanna Lucy ta' 77 sena li sofru ġrieħi gravi fl-inċident tal-bieraħ filgħaxija. Nitlob la jagħti s-sabar il-familja tagħha għax jiena mġarrab u nafra xi ġifieri wkoll. Meta jkollok imwiet ta' tfal speċjalment. Għandu talbhom bal-bwin għalihom. Jiena il-Grazzjella u l-Felin għalija huma ħbib tal-qalb. Nitolbu l-Madonna tal-Grazzja u Alla jżomm idejh fuq il-familja li għadhom ħajjin li tiġi Grazzjella u t-tifel ta' Felin. Jżommhom ħajjin u jtihom l-omor. U lilhom jisruħ fil-paċi. Mal-aħbar li Grazzjella u Felin kienu l-vittmi fl-inċident ta' traffiku tal-ħadd filgħaxija, laqdiet f'Ħażabbar waslu l-kondoljanzi fuq il-midja soċjali.